L-arkitett ta' fama internazzjonali Renzo Piano li kien il-moħħ wara l-pjanti u l-pjani tal-proġett ta' People Belt jikkomunika mal-arkitett Malti Richard England u jilmenta miegħu dwar id-deċiżjoni tal-Gvern li jagħmel il-monti bejn it-Teatru Rjal u l-Parlament. Ma' Richard England, Renzo Piano esprima d-dispjaċir tiegħu li l-Gvern miexi f'direzzjoni differenti dwar it-terminus tal-karozzi f'Bipil Belt u l-fost taħt Bipil Belt fejn il-pjani huma li dan issa jsir parkeġġ. F'kummenti ma' Net Television, l-arkitett Richard England jiddeskrivi l-proġett ta' Bipil Belt. Kapolavur kbir li aħna bħala Maltin għandna nkunu kburin li għandna xogħol ta' arkitett wieħed mill-aqwa tad-dinja li jien nara din il-binja li ġabet lill-Belt u ġabet il-Malta propju fis-seklu li qed ngħixu llum. Iżda hemm il-preokkupazzjoni dwar it-tkomplija. Huwa dispjaċir kbir u naħseb li hemm bżonn isiru dawn għaliex ma jistax ikollok proġett tal-kwalità li tagħna Piano u tnaqqas u tniqdes biċċiet minnu li l-fatt li id-ditx jibqa' kapak huwa diżastru. Però diżastru ikbar huwa li l-bus terminus jibqa' bl-istat li hu. Renzo Piano jilmenta dwar il-proposta tal-monti taħt il-Parlament. U stess illum kombinazzjoni bagħat li email fej qed jilmenta fuq dan propju dan nuqqasijiet u qed jilmenta iżjed se nasal issa probabbli fuq domanda li inti kont skur saqsini fuq il-lokazzjoni tal-monti. Għalija traċedja kbira li npoġġu l-monti propju bejn it-teatru u dil-binja tal-Parlament anke mill-lat anke ta' fejn għafjen ta' rispett għal-Parlament stess. Però mbagħad għar minn da kollu huma naturalment l-stalls li għalija huma assolutament atroċi. Flimkien ma' Renzo Piano, l-arkitett Richard England jappella lill-Gvern Malti. Nispera li l-Gvern jieħu di s-sitwazzjoni bis-serjetà kollha u jannulla kompletament kemm l-idea tal-stalls u anke l-idea tal-allokazzjoni fejn issa qegħdin. Almenu fil-parti ta' Audin Street diġà mhux tajjeb ħafna, imma almenu il-parti t'isfel, mhux bejn il-binja tal-Parlament u t-teatru. Quddiem dawn l-appelli, ir-responsabilità tal-Gvern Malti hi li l-proġett jitkompla kif ippjanat biex Malta ikollha ġawra arkitettonika u unika.